Uffiċjali tad-Dwana fil-Qorti spjegaw kif sabu aktar minn nofs kilogramma ħaxixa f'pakkett li kien iddikjarat li fih hemm erba kotba u popcorn fejn qalu li huma fetħu biex jispezzjonaw il-pakkett kif ħadd ma jordna l-pakketti tal-popcorn mill-Istati Uniti. Fil-qorti tkompli tinstema l-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra Menn Kassar ta' 29 sena miswieqi meta l-ġimgħa l-oħra tresqet akkużata b'importazzjoni ta' droga. L-Ispettur Joseph Sherry xed li ġie infurmat minn uffiċjali tad-Dwana dwar pakkett suspettus mill-Istati Uniti, indirizzat lil ċertu Richard Kallejja fil-Madlina. Meta nfetaħ il-pakkett, fih instab li hemm 3 kotba u pakkett bil-kannabis. Fix-xhieda fil-qorti saru magħrufa wkoll id-dettalji ta' ħidma undercover fejn uffiċjal tal-Pulizija libes ta' pustier u wassal pakkett finta fl-indirizz tad-destinazzjoni. Hekk kif infetaħ il-bieb, l-uffiċjal tal-Pulizija undercover staqsa għal Richard Kallejja bil-mara li fetħet il-bieb tiċċassa għal ftit sekondi, iżda mat-tieni mistoqsija għal Richard Kallejja il-mara iffirmat għal pakkett. L-istess pulizija ftit tal-minuti wara biddel bl-uniformi, ħabbat il-bieb u daħal ifittex fir-residenza fi Swieqi fejn sab il-pakkett finta miftuħ fuq is-sodda. Menn Kassar ċaħdet li jordnat il-pakkett u qalet li jifetħitu għaliex qelbita il-kurżita. Fil-qorti xed ukoll espert imqabbad l-ispiżjar Godwin Sammut fejn ikkonferma li l-ammont kien ta' 500 gramma purità ta' 28% u b'valur fis-suq ikun stmat bejn 5,000 u 14,000 euro. Wara li semet ix-xhieda miġjuba il-Maġistrat Doreen Clark ordnat li l-akkużata tinħeles mill-arrest wara li titħallas garanzija personali ta' 6,000 euro u depożitu l-qorti ta' 2,000 euro. Min barra fekk Menn Kassar se jkollha tiffirma dartejn fil-ġimgħa fl-assa u tosserva il-kerfju. L-avukati difensuri Franco De Bono u Janika Vidal deru għan-nom tal-akkużata. Mara li soffrit ġrieħi ta' sfreġġu wara attakk minn kelb ippreżentat protest ġudizzjarju kontra l-Kummissarju tal-Pulizija, dan wara li ma tresqu l-ebda akkużi fil-konfront ta' sit il-kelb. Il-vittma l-inżivella kellha tagħmel 12 punt f'ħalqa wara li ġiet attakkata minn kelb waqt li kienet qed timla l-ixkafef fil-ħin tax-xogħol f'ħanut tal-merċa fil-Gżira fi frar li għadda. Waqt ix-xhieda tagħha fil-qorti l-mara qalet li jmisset il-kelb wara li sit il-kelb stess ta' xi ħaġa tal-ikel tal-klieb biex tkun tista' tmelsu. Żiedet li jekk kif kienet se tqum bil-wifqa, il-kelb ħatfilha xoffita. Jidher li l-filmati meħuda mis-CCTV ta' sit il-kelb ġew żvelati mill-midja iżda l-Pulizija għadhom ma resqu lil ħadd brabta mal-każ. Fil-protest ġudizzjarju mressaq mill-avukat Stefano Filletti, il-mara tenniet li jappellat lill-Pulizija biex jieħdu l-passi neċessarji dwar il-każ, iżda huma naqsu milli jieħdu azzjoni. Il-vittma żiedet li se tkun qed tieħu azzjonijiet legali fil-konfront tal-Pulizija u se żommhom responsabbli għad-danni.